Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Illum għandna avventura speċjali ħafna. Ħarsu lejn dan ir-raġel fl-istampa. Għandu wiċċu ħelu, mhux veru? Jisu qed jitbissem magħna. Dan tafu minnu? Dan huwa San George Preka. Forsi smajtu bih bħala Dun George. Jew forsi għandkom xi ħadd jiġi minnkom li jmur il-mużew. Il-mużew! Tafu li Dun George kien hu li jivvinta l-mużew? Mela, intom tmorru l-mużew tfal. U tafu x'hemm sabiħ dwaru? San George Preka u l-ewwel qaddis Malti. Qaddis. Meta xi ħadd ikun qaddis tfisser li dik il-persuna kienet tħobb ħafna lil Ġesu u li għamlet ħafna affarijiet tajbin f'ħajjitha. Tafux tfal li San George kellu idea kbira. Huwa rid post fejn it-tfal u żgħażagħ ikunu jistgħu jiltaqgħu biex jitgħallmu u jilagħbu flimkien. Allura fetaħ id-djar tal-mużew. Le, mhux mużew fejn morru naraw l-affarijiet antiki wara l-ħġieġ. Mużew. Mużew hija kelma li juża huwa d-dutrina. Dutrina u l-post fejn immorru nitgħallmu kif inkunu ħbieb tajbin, kif ngħidu skużani u kif inħobbu lil xulxin. Ara Zizi, illum marret post speċjali ħafna. Kull nhar ta' ħamis, Zizi tmur id-dutrina. U llum il-ħamis. Kemm hawn sabiħ tfal u kemm hawn klassijiet differenti. Kombinazzjoni għaddej is-superjur. Is-superjur ikun l-alliem apposta tad-dutrina. Qed jgħid lil Zizi kif kull minnu qaddis ismu jibda bil-kelma San jew Santa. Per eżempju, San Pawl, San George Preka u San Pietru jew Santa Rita. Din jgħidula Santa. Din hija karta biex biha ta' xi ħadd fuqha li jgħidulhom qaddisin u fuqha ikun hemm xi talba sabiħa wkoll. Il-laħwa kemm qed tiskopri affarijiet ġodda Zizi. Ġejja l-festa, bandalori kull imkien, jiena donni smajt tal-qubbajt ibib. Ġejja l-festa, ħanni firħu l-kol flimkien, ħafna karti żgħar ġmiel tal-mal fit-triq. Il-mortali jagħmlu bum, il-katuba tagħmel bum. Issa ħejt zinżin, il-marċej zinżin, sew nara ġejja l-barra kemm hawn xmien. Ġejja l-festa, ħafna għanġli u għaddisin, daw li kolorit, ħares ftit xi ġmiel. Ġejja l-festa, il-kamp nari mixewlin, isma' jitċabċib, il-vara qrib diħlin. Il-mortali jagħmlu bum, il-katuba tagħmel bum. Issa ħejt zinżin, il-marċej zinżin, sew nara ġejja l-vara kemm hawn xmien. Tafu x'kien jagħmel San George Preka meta jiltaqa' man-nies? Kien jagħtihom karta żgħira b'sentenza ħelwa fuqha. Kien jikteb affarijiet biex jagħmilhom kuraġġ bħal Alla jħobbok jew kun qalbek tajba.
tridu nagħmlu bħalu tfal. Mela ara, għandi din il-karta safra. L-ewwel se nikteb, jew impenġi messaġġ sabiħ. Jinsa mpenġi qalb kbira ħamra. Din tfisser imħabba. Imma, lele, il-karta tidher ftit vojtawx, nafxiex. Ejja nżejnuha biex tkun speċjali bħalma kienu ta' San George Preka. Ara, għandi dawn l-stickers tal-istilel. Il-waħħal, waħdawn u l-oħrawn. Forsi xiftit glitter, kiva. Ara kemm ġiet sabiħa. Issa din il-karta nista' nagħtiha lill-mama jew lil xi ħabib l-iskola li forsi ikun imdejjaq. Meta jarawha jiftakru li xi ħadd iħobbhom u jifirħu. Intom x'tistgħu tpenġu fuq il-karta tagħkom? Forsi xemx jew dbissima. Importanti li tagħmluha b'imħabba. Tfal, illum ippruvaw għamlu qatt wieħed tajjeb. Forsi tgħinu fid-dar, jew tgħidu kelma sabiħa. Iva, għandi idea. Qed taraw dan il-ktejjeb żgħir tfal. Dak huwa l-ktieb fejn nikteb l-affarijiet sbieħ li nkun għamilt. Eżempju, illum ktibt li end lil ħabib tiegħi fix-xogħol tal-iskola. Intom tistgħu tagħmlu l-istess. Aqbdu ktieb żgħir fejn tikdbu xi noti u kull emil tajjeb li tkunu għamiltu ikdbuha fih. Jekk tkunu għamiltu s-sodda, jew forsi erfajtu l-ġugarelli tagħkom f'posthom, ikdbuhom ġewwa l-ktieb. Hekk inkunu qed nimxu fuq il-passi ta' San George Preka. Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan.